Min nhar it-tnejn li ġej ser tibda tintuża r-roundabout il-ġdida ta' quddiem l-ajruport li tagħmel parti mill-proġett tal-Kirkop Tunnels and Airport Intersection. Id-direttur eżekuttiv tal-proġetti fih dan l-Infrastructure Malta, il-Perit Rejfil Abdilla, spjega kif ser tkun id-direzzjoni ta' traffiku l-ġdida. Ir-roundabout ħadd tkun qiegħda tintuża b'mod kif ħadd tintuża fil-mod permanenti tagħha, jiġifieri ħadd tkun qed tieħu t-traffiku li jiġi mid-direzzjoni tal-Gudja u jmur lej il-mini ta' Kirkop. Allura fejn li bħalissa l-rotta qiegħda tgħaddi kontra imma minn dik in-naħa li eventually fl-aħħar ħadd tkun qed tieħdok minn Kirkop lej il-Gudja, aħna nkunu qegħdin immexxu dak it-traffiku għan-naħa l-oħra parallel miegħu kif ħajkun permanenti. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol mill-Ministru responsabbli mill-proġetti kapitali Aron Farrugia u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet intqal li ma' 80% tal-proġett huwa diġà lest. Lejn l-aħħar ta' Jannar, il-maġġor parti tal-proġett ser ikun lest u jkun fadal il-parti ta' taħt il-mina ta' Kirkop fi vjal l-ewwel titjira u xogħlijiet oħra relatati ma' servizzi tal-ilma fi vjal l-avjazzjoni. Dan ix-xogħol imbagħad huwa mistenni li jkun lest sa April. Ta' naslu għal dak l-istadju ħankun qegħdin nużaw il-flyover fir-rotta kontra dik kif tkun permanenti, tkun qed tintuża biex mill-mina ta' Kirkop it-traffiku jiġi ddevjat fuq il-flyover u jmur lejn Kirkop. Finalment meta jitlestew dawk l-areas ukoll aħna ħajkollna traffiku rotta diretta minn Ħalluqa lejn ta' Kirkop fuq il-flyover u roundabout taħt li tkun qed tintuża kollha kemm hi. Dan il-proġett qed isir b'investiment ta' 25.6 miljun euro kofinanzjament mill-Connecting Europe Facility tal-Unjoni Ewropea u parzjalment iffinanzjat mill-Fond tal-Koeżjoni. Eventwalment, dan il-proġett ser jingħaqad mal-proġett tal-Luqa Junction li għaddej ix-xogħol fuq ukoll ftit il-bogħod.